Il-Partit Nazzjonalista ssejjaħ b'urġenza lill kunsillieri lokali sabiex tiġi diskussa s-sitwazzjoni diżastruża li jinsab fija pajjiżna minħabba l-qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Gvern Lokali Derin Karabott, il-Koordinatur tal-Partit Nazzjonalista l-Kunsilli Lokali Charles Bonello, kif ukoll Stefan Caruana, is-Segretarju Amministrattiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista. F'din il-laqgħa l-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista nsistew li n-nies ħaqhom id-dinjità li verament tixraq ilhom filwaqt li hemm bżonn isir investiment qawwi f'diversi lokalitajiet. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista ser jibqa' jkun il-vuċi tal-poplu Malti u ser jibqa' jkompli jaħdem sabiex jingħata kumpens mod xieraq, sħiħ u awtomatiku. Il-qtuħ tad-dawl daħal fit-tieni ġimgħa tiegħu u diġà affettwa eluf ta' familji minn Witilajn sal-Mosta, in-Naxxar u San Pawl tat-Tarġa, miż-Żejtun għal Ħal Tarxin u Ħaż Żabbar. Dan apparti li anke l-ilma f'ħafna rħula waqaf kompletament.